Istidinkom tisemgħu tieni qari mill-kelma t'Alla u tisemgħuh b'attenzjoni u b'reverenza li hu meħud mit-Tieni Ittra l-Korintin kapitlu 3 ħanaqraw vers 18. U aħna lkoll b'wiċċna mikxuf naraw qisu f'mera l-glorja tas-Sid qed inkunu trasformati fl-istess immaġni tiegħu minn glorja għal glorja bħalma mingħand is-Sid l-Ispirtu. Nitolbu. Moli Alla qaddis nirrikonoxxu li inti Alla kbir, Alla setan, Alla li tista' kollox, Alla li mix-xejn intlaqt l-univers u d-dinja li ninsabu fiha. Nirrikonoxxu li għalik m'hemm xejn li huwa impossibbli mulej għaliex inti Alla li tista' kollox. Nirringrazzjawk tal-li bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek inti tajtna l-ħajja meta aħna konna mejta fid-dnubietna. Nirringrazzjawk tal-li bil-qawwa tal-istess grazzja inti biddiltna u qed tkompli tibdilna u qed tibdilna mulej meta ssejħilna fil-glorja. Nitolbuk missierek kif aħna miġburin hawnhekk sabiex tipprepara l-qalb tagħna, tipprepara l-ħamrija tagħha ħalli nirċievu ż-żerrija ta' kelmtek mulej. Ejna nifhmu il-messaġġ tiegħek, ejna nożżuh f'qalbna u tina l-għajnuna, tina l-grazzja sabiex nobduk mulej. Tħallina qatt inkunu bħal dawk li jisemgħu u jinsew malaj, bħal dawk li jisemgħu jarfu rida tiegħek però jibqgħu ostinati, ma jobdukx, ma jissottomettux il-ħajja u rida tagħhom għal tiegħek mulej. Aħfrinna ta' kemm il-darba minna dan, aħfrinna ta' kemm il-darba smajna il-kelma tiegħek b'mod leġġier, b'mod ħafif, ma tajniex l-istima li jixraq ilha mulej. Il-kol kemm aħna ħatja ta' dan xi darba jew oħra mulej, però dalgħodu ejna nistmaw kelmtek, nożżuha f'qalbna u ngħixu għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Il-bidla tinsab fil-qofol, fil-qalba tal-esperjenza Kristjana. Mill-bidunet, fir-riġenerazzjoni, meta persuna ġifier tkun imwilda mill-ġdid, titneħħila dik il-qalb ġeblija u tingħatala qalb li tirrispondi għal Alla, bidla fenomenali, bidla tal-ġen li kull Kristjan jgħaddi minnha fil-bidu tal-esperjenza tiegħu. Fil-fatt fit-Tieni Korintin 5 naqraw hekk. Għalhekk jekk xi ħadtu fi Kristu u ħliqa ġdida, il-ħwejjeġ qodma ddew ara saru ġodda. Bidla tremenda. Imbagħad matul il-ħajja Kristjana mill-persuna hija msejħa sabiex b'mod progressiv tkompli tinbidel u ssir konformata mal-immaġni tas-Sid. U fir-Rumani 8 vers 29 naqraw hekk. Għax lil min kien jafhom minn qabel ukoll ippredestinhom, ismgħu għalfejn, biex ikunu konformati mal-immaġni ta' Ibnu, ħalli jkunu il-primoġenitu l-ewwel wild ġifieri fost ħafna ħwa. Għalhekk predestinana biex inkunu trasformati u nsiru nixbħu lil Kristu dan fl-esperjenza Kristjana jsir b'mod progressiv. Imbagħad meta l-persuna tittieħed fil-glorja tkun mibdul hemmhekk b'mod finali, b'mod assolut u hemmhekk tiġi konformata perfettament mal-immaġni tas-Sid. U fil-fatt fil-Filippin 23 naqraw kif ma miġjietu Ġesu jittrasforma l-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna u jagħmlu konformi mal-ġisem glorjuż tiegħu bl-operazzjoni tas-seta tiegħu li biha saħansitra jissottometti kollox għalih innifsu. Dil-bidla nsejħula glorifikazzjoni. Mela, l-esperjenza tal-Kristjan tibda bidla, tkompli bidla u għad tintemm ukoll bidla. Allura ta' min nistaqsu, kull wieħed u waħda minna mistoqsija importanti lil nfusna mhux biss jekk qatt esperjenzajna dik il-bidla inizjali, mistoqsija importanti, u laqqas forsi biss nistaqsu jekk hux qed nixxenqu bit-tama għal dik il-bidla finali, però mistoqsija rridu nistaqsu llum hija hux qed nesperjenzaw il-bidla bħalissa fil-ħajja tagħna. Narawx evidenza ta' din bidla progressiva fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jiġifieri tajjeb nistaqsilek innifsek. Inbdilt. Illum jiena meta nitqabbel ma' senilu
sentej ilu, ma' 5 snin ilu, inbdilt. Tista' tgħid ħares jiena qabel ma kontx nitlob u issa nitlob. Qabel ma tantx kont naqra l-Bibja u issa naqra l-Bibja. Qabel kont nisħi u issa m'għadniex nisħi x'għandi Ġesu. Tista' tieqaf u tara l-bidla fil-ħajja tiegħek, evidenza ċara li ħadd ma jista' jmerik fuqha jew le. Vera, ħafna jistqarru illi jixtiequ jinbidlu u jgħidulek isma' jien nixtieq li ħajti tirranġa tmur għall-aħjar u tkun differenti milli hija bħalissa, però ninnutaw illi n-numru ta' dawk li verament jixtiequ jinbidlu u iżgħar milli nimmaġinaw. Fil-fatt il-parti l-kbira mhux vera jridu jinbidlu tan-nies, mhux vera. Jgħidulek hekk, ma jgħidulekx anzi apertament ma rridx ninbidel, però l-verità hi li ma jridux jinbidlu. U hemm bosta raġunijiet għal dan. Hemm bosta raġunijiet għal persuna ma tkunx trid tinbidel u ma tinbidilx. Ħansemmilkom 7 l-iktar komuni. Raġuni li ma tinbidilx persuna hija għax persuna hija ffokata fuq il-problemi tagħha. Tintaqa' magħha dil-persuna għatta 5 minuti, 10 magħha u tista' tkun ċert illi ħlief fuq il-problema passata jew anke preżenti tagħha ma tkellmekx. Tipprova inti tdawwar id-diskors fuq Ġesu, forsi fuq il-Bibja fuq xi ħaġa oħra u bqgħet ċert illi ħaterġa' ġġibek fuq il-problema jew il-problemi tagħha. Għaliex hija ffukata fuq il-problema tagħha. Il-problemi ta' dan nies huma kbar wisq għalihom u s-soluzzjonijiet tagħha żgħar wisq. Mela persuna li jiffukata fuq il-problemi tagħha mhix se tinbidel għax imweħla hemmhekk. Imbagħad oħrajn ma jinbidlux minħabba l-identità tagħhom, xiġifieri. Tkellimhom u jgħidulek jien hekk. Jien hekk magħmul, m'hemmx tagħmel jien nervuż jew jiena hekk jew jiena hekk. Daqshekk. Iddeċidew li huma hekk u li qatt ma jinbidlu. Għaliex huma hekk. Mentalità bħal di l-aħwa. Jekk għandek mentalità bħal di m'intix se tinbidel. Lanqas ħadd tkun trid tinbidel u lanqas ħadd tagħmel sforz biex tinbidel għax int hekk. Allura ibqa' hekk. U hekk tinsa illi l-grazzja t'Alla hija qawwija u potenti biżżejjed biex lilek li int hekk tibdlek. U ma tibqax hekk imma tinbidel fejn għandek bżonn tinbidel. Imbagħad raġuni oħra għal persuna ma tinbidilx hija għaliex tkun trid soluzzjoni f'ħakkatejn. Bl-Ingliż quick fix, hawn nies hekk. Dawn jixfu dawk illi pereżempju jgħidu nibda d-dieta ġrid naqqas il-pisa jmorru fil-ġim f'Jannar u għajtini fil-biżafra diġà jkunu wafqu. Għaliex dawn jistennew riżultati immedjati. Meta xi ħud jirrealizzaw x'titlob minnhom il-bidla fil-ħajja Kristjana, impenn, sagrifiċċju, commitment, dedikazzjoni, perseveranza, iċedu l-armi. Għaliex ma jarawx ir-riżultati immedjati u jaqtaw qalbhom. U dan juri l-influenza tas-soċjetà li qed ngħixu fiha, għaliex is-soċjetà li qed ngħixu fiha l-messaġġ tagħha huwa ħu kollox uħudu fil-pront, issa, mingħajr sforz, b'mod ħafif. Allura ħafna jridu jinħelsu mill-problemi, jridu jinbidlu, ibidlu l-attitudnijiet tagħhom, però ma jridux jħallsu l-prezz. Allura jaqtaw qalbhom. Mela jekk għandek mentalità li inti trid kollox f'ħakkatejn, bqa' ċert li m'intix ħadd inbidel. Ma jeżistux shortcuts għall-bidla fil-ħajja Kristjana, m'hemm shortcuts, quick fixes għall-bidla. Imbagħad min għadu jinnamra ma' xi dnub fil-ħajja tiegħu ukoll mhux se jinbidel. Ngħidu kif inhi dnub joġobna. Id-dnub jagħtina tgawdija għalkemm dik it-tgawdija hija transitorja u mhix tgawdija vera, imma aħna ta' boloħ li aħna nieħdu pjaċir bid-dnub kultant għax itina ċertu pjaċir. U aħna nażlu dak li joġobna, mhux hekk hu marbu dak li ma joġobniex. Mela, meta persuna tkun iffaċċjata bażla ħafifa bejn id-dnub li tieħu pjaċir bih u l-bidla tqila li ma tantx tieħu pjaċir biha, allura dak il-persuna ħa tagħżel li ħfef ħaġa, ħa tagħżel li tibqa' tiggranfata ma' dnub li joġobha u mhux titilqu biex ukoll
tibda taħdem għall-bidla fil-ħajja tagħha. Mela sakemm nibqgħu ninnamraw ma' xi dnub li joġobna maħniex se nażlu l-bidla. Ħafna drabi titlob minna sagrifiċċju u impenn. Imbagħad il-5 raġuni hawn min jibża mill-libertà. Mill-libertà. Xi wħud tant ilhom ikkalzrati u ikkakmati ma' xi vizzju, ma' xi attitudni ħażina li jibżaw li jekk jinbidlu ħajġri xi ħaġa barra minn hawn. Jiena niftakar f'persuna meta konna mmorru l-ħabs nagħmlu laqgħat tal-Bibja illi wara li lestu l-laqgħat ġieli taf inti tispiċċa titkellem ma' xi wħud u wieħed minnhom darba qal ħaġa l-impressjonani. Dana kważi 3/4 ta' ħajtu diġà kien qattaħħa ġewwa u qal li jien dal-waqt ħa noħroġ minn dis-sentenza. Qal li però ħanara kif nagħmel biex kif noħroġ nerġa' nidħol hawn. Għax hawn inħossni sejf, barra inħossni mitluf, nibża barra, ara, jibża mill-libertà. Mela allura erġa' mur fejn tħossok komdu, fejn tħoss li dik hija l-familja tiegħek. U hawn nies hekk. Hawn nies li tant ilhom jgħixu f'dan il-kalzri, iġibruhom b'mod illi jibżaw mill-bidla, jibżaw mill-libertà. Ħanajtek illi jibżaw jitilqu dak li huma maqbudin miegħu biex jaqbdu malit Alla li tilliberhom. U allura ma jagħmlux sforz biex jinbidlu u ma jinbidlux. Imbagħad xi wħud ma jkunux jirdu jinbidlu għaliex iħobbu l-attenzjoni. Mela, persuna għaddiet minn xi trauma jew minn xi esperjenza, u ovvjament l-aħwa jew sħaba jkunu jafu u x'jagħmlu daw iduru magħha. Mhux hekk biex juruha l-attenzjoni, batula xi kard, messaġġi fuq Facebook, għaliex għandha miskina jew miskin dak il-problema. Persuna hekk, jekk tkun toġoba wisq l-attenzjoni, x'ħad tagħmel? Meta tibda forsi taqaf fuq saqajja, jew tibda tissoda, x'ħad indun? Il-ħadd titlef dik l-attenzjoni, għaliex meta sħaba l-aħwa jaraw b'saħħitha, issa rajt, elbet. Ma jibqgħux jituha dik l-istess attenzjoni li kienu jituha qabel. U hawn min jażel li jibqa' fejnu biex ma jitlifx dik l-attenzjoni li l-aħwa jew l-familjari tiegħu jagħtuh. Mela allura jekk inti persuna li tħobb wisq l-attenzjoni għax għandek dil problema fil-familja jew fuq ix-xogħol u jafu kulħadd biha, m'intix ħadd inbidel għax ħadd tibqa' imweħħla magħha ħalli ma titlifx l-attenzjoni. Imbagħad l-aħħar raġuni muda ħafna drabi huwa grupp kbir ta' nies illi ma jridux jinbidlu huma dawk li mhumiex sinċira. Hawn min mhux onest rigward il-problemi tiegħu. Titkellem miegħu u tinduna li qed jawweġ il-fatti. Ma jgħidlekx kollox, jgħidlek dak li jaqbillu. Koppji titkellem mar-raġel u jgħidlek l-affarijiet li jaqbillu, titkellem mal-mara jekk mhumiex sinċira u tgħidlek dak li jaqblilha. Jaħbu l-verità ġieli anke jikdbu u ma jgħidulekx dak kollu li għaddejjin minnu. Ituk raġuni tajba, però ma jtukx ir-raġuni vera li huma żewġ affarijiet differenti. L-aħwa minn mhux sinċir dwar il-qagħda tiegħu u ma jaffaċċjax il-ħajja u l-problema li għandu u d-diffikultà u d-djufija li għandu minn ma jaffaċċjaħx b'mod sħiħ juri li mhux vera jrid jinbidel. Mhux vera jrid jinbidel. Mela, jekk forsi jiena jew inti jew xi ħadd minna mhux qed jinbidel u tinduna li staġnajt u waqaft u m'intix qed tinbidel, tajjeb tistaqsilek innifsek jekk hux minħabba xi waħda minn dawn l-affarijiet li semmejna. Jekk iva, jalla taffaċċhom jista' jkunu aktar minn waħda u tiddilja magħhom bl-għajnuna tal-Alla u anke l-għajnuna tal-aħwa. Issa jekk xi darba provajt inbidel bħalma provajt ninbidel jiena wkoll, ċertament irrealizzajt li l-bidla mhix faċli. Vera jew le, jekk ħatta bis-serjetà tinduna kemm hi diffiċli l-bidla. Għaliex? Għaliex il-bidli daqshekk diffiċli? Semmilkom 3 raġunijiet. L-ewwel nett il-bidla diffiċli għaliex hemm oppożizzjoni. Għal kull pass li nagħmel biex ninbidel u nsir nixbaħ aktar il-Kristu, ħaniltaqa' ma' oppożizzjoni. Oppożizzjoni l-ewwel nett minn ġewwa, mill-laħam ngħidulu, minn dak il-bniedem il-qadim li jibqa' hemm u jibqa' jiġġieled
oppożizzjoni tremenda ma jkunx irid il-bidla, oppożizzjoni minn barra, mis-soċjetà li qed ngħix fiha, mid-dinja, hemm il-mentalità immexxija ħafna drabi minn Satana, jekk inħarsu madwarna, dinja s-soċjetà, oppożizzjoni. U anka wkoll minn mix-xitan innifsu li kif ġieli smajna wkoll jopponi u l-ispirti ħżina tiegħu kull Kristjan li jagħmel sforz biex jinbidel u jsir jixbaħ aktar lil Sidna Ġesu Kristu. Mela għalhekk diffiċli l-bidla, l-ewwel nett għax hemm oppożizzjoni kontinwa, feroċi, kontra tiegħi meta niddeċidu biex ninbidlu. Hija diffiċli wkoll il-bidla għaliex min natura aħna indipendenti. Il-għala meta nafu li hemm forzi jaħdmu kontrina, li meta niddeċidi ninbidel ħansib oppożizzjoni, il-għala ma ndurx li Alla u nitolbu l-għajnuna. Il-għala meta kemm il-darba provajt inqum filgħodu nitlob. Qatt ma rnexxieli nibqa' ma mmurx li Alla u ngħidlu għejni ħaneleb d-djufija. Għal-għala. Għaliex fina hemm natura ta' indipendenza. Irridu nagħmlu kollox bis-saħħa tagħna u bis-saħħa tagħna biss. U meta ma jirnexxinniex nagħmlu miflok immorru li Alla, nkomplu nżidu l-isforzi tagħna u x'jiġri ħafna drabi froġa xorta nagħmlu, froġa xorta. L-aħwa infallu ħafna drabi għaliex niddependu fuq is-saħħa tagħna wisq. Vance Havner, predikatur għalhekk, l-effiċjenza tagħna mingħajr is-suffiċjenza t'Alla ibiss defiċjenza. All right, is-saħħa tiegħek waħedha mingħajr suffiċjenza grazzja t'Alla hija defiċjenza, ħatfalli u ħatfalli. Isu għajdulek hux vera, isu aktar nippreferu nkunu indipendenti minn Alla u ma ninbidlux milli niddependu fuq Alla u ninbidlu. U għalhekk insibu il-bidla diffiċli għax nibqgħu indipendenti. Imbagħad it-tielet raġuni wkoll nistgħu nsemmu għala il-bidla hija diffiċli għaliex ikonna veduta mawġa tas-salvazzjoni. Is-salvazzjoni tista' tkun tfixkila l-bidla. Is-salvazzjoni tgħidu li ċettajt. Mela le, jekk inti tirraġunek f'moħħok u f'qalbek, wara kollox jien salvat. Il-ġenna sejjer, ma nistaqqat nitlef is-salvazzjoni tiegħi, mhux hekk jew le, hija verità. Mela allura x'differenza tagħmel jekk nibqa' kif jien jew ninbidel. Mhux xorta ħammur il-ġenna. Taraw raġunament mawweġ qed tabbuża mill-verità li jien salvat. Minflok tirraġuna jien salvat. U ħankun salvat u ma nistax nitlef is-salvazzjoni tiegħi u allura rrid dik is-salvazzjoni nesprimiha u nur l-imħabba tiegħi l-gratitudni li Alla bħajja mibdula. Le, tirraġuna x'differenza tagħmel. Mela, diffiċli għax xi wħud minna nistgħu wkoll nawġu is-salvazzjoni, però wkoll nistgħu nawġu is-santifikazzjoni. All right? U tirraġuna hekk. U Alla li jpoġġi fina ir-rieda u l-emir, mhux hekk, u Alla li jibdilna, mhux hekk, u bil-qawwa tiegħu aħna rridu nafdaw kompletament fih. Vera, mela allura ħanoqgħod nistenna lil Alla jiena biex jibdilni. Norbod idejja u nistenna li Alla ħajibdilni. Qed ninsa n-naħa l-oħra, il-verità l-oħra, li dik hija vera, però hija vera wkoll li jiena responsabbli, li jiena Alla jitlob minni l-impenn, li Alla jitlob minni l-perseverazzjoni, l-ġlieda. Mela jekk għandna dawn l-idejat mawġin kemm tas-salvazzjoni u anke tas-santifikazzjoni ħansibu il-bidla diffiċli immens. All right, mela allura noqogħdu attenti. Jekk il-bidla diffiċli, il-grazzja t'Alla suffiċjenti u disponibbli, hemm u kapaċi qed tkun biżżejjed biex int tinbidel. Avolja inti tajt imma din il-bidla diffiċli minħabba daw ir-raġunijiet jew raġunijiet oħra tista' semmi. M'hemm ebda diffikultà iktar b'saħħitha mill-grazzja t'Alla, kunu konvinti minnha din. Jekk tinsab f'ħofra, m'hemmx ħofra fonda biżżejjed li l-lid t'Alla mhix kapaċi taqbdek u bil-mod il-mod ittellak. Le, Alla huwa aktar qawwi u l-grazzja tiegħu aktar b'saħħitha minn kull
djufija minn kull vizzju li inti tista' tkun qiegħed tesperjenza bħalissa. Issa xi wħud jibqgħu ma jinbidlux, però mhux biss għax ma jridux jinbidlu kif għadna, u lanqas biss għaliex isibu il-bidla diffiċli, però jibqgħu ma jinbidlux għaliex jużaw metodi ħżiena biex jinbidlu, ma jużawx il-metodi li Alla provdinna biex ninbidlu, għaliex Alla mhux biss jikmandana biex ninbidlu, ma dejjem jagħtina l-mezzi, l-istrumenti, l-għodda. Sewwa, mela meta inti tuża għodda ħżiena, m'intix ħad inbidel, trid tuża l-għodda li Alla provdilek biex tinbidel. U f'dal vers li għadna kemm rajna, għandna waħda miċ-ċwievet ewlenin għall-bidla. ċavetta primarja għall-bidla. Ħanerġa' naqraħulkom. U aħna b'wiċċna mikxuf naraw qisu f'mera, jiġifieri l-mera tal-Iskrittura mqazza, il-glorja tas-Sid, qed inkunu trasformati fl-istess immaġni tiegħu minn glorja għal glorja bħal mingħand is-Sid l-Ispirtu. Xi fisser dal-kliem? Naraw qisu f'mera u l-mera hija l-Iskrittura. U kif naraw niġu trasformati, ġifieri qed jgħidilna dan mill-vers biex ħares aqbad kuljum. Iftaħ il-Bibja. Oqgħod taqra hemmhekk u mbagħad qisek b'xi mod maġiku. Ħadd inbidel, hekk qed jgħidha l-kliem. Ġifieri poġġi bil-qiegħda, oqgħod taqra forsi u rrifletti u b'xi mod misterjuż dik it-tjubija dawk il-virtuwijiet ħajbdew jimbtu u jikbru fik. Hekk ma naħsibx. U lanqas kif jgħalmuna xi oħrajn se nelbu t-tentazzjoni u d-dnub billi pereżempju nagħlqu għajnejna nivviżwalizzaw il-Kristu fuq is-salib jew xi ħaġa oħra imbagħad b'xi mod jew ieħor dik it-tentazzjoni ħadd tisparixxi, ħadd titlaq u ħadd tara erbata. Mhux hekk. Mela, bliema mod ħasseħ dil-bidla fina. Hekk kif naraw f'mera tal-Iskrittura il-glorja tas-Sid. Kif? Billi l-ewwel nett naqraw dwaru. L-aħwa aqraw dwar Sidna Ġesu Kristu. Aqraw spiss dwaru. Taqrawx b'mod maġġel, ejja ħammorru biex tajt rajta, aqra silta, erġa' qra u erġa' qra jekk hemm bżonn. Ħallija tinżel fik, aħseb fuqha, taġġilx. Aqra dwar is-Sid Ġesu Kristu. Għaliex meta taqra u taħseb inti fuq l-imġiba tiegħu, fuq il-kliem tiegħu, allura mbagħad ħadd tiskopri ċavetta għall-bidla. Jiġifieri, il-mod li aħna nibdew ninbidlu huwa li nħarsu fl-Iskrittura, nistudjaw il-glorja tas-Sid hekk kif naraw ppreżentata lilna. Issa, dil-manifestazzjoni, dit-turija tas-Sid kif nibdew narawha ħadd immotivana. Ħadd immotivana biex nibdew l-inbidlu. U dan jseħħ, u ħanajdilkom fil-qosor minħabba l-ħin, b'sitt modi. Kif inti tibda taqra u tara sbuħija glorja tas-Sid, int ħadd tkun immotivat għall-bidla. Kif? Ħansemmilkom fil-qosor 6 modi kif dan iseħħ fina. L-ewwel nett. Ninbidlu għax inkunu rridu nħobbuh. Taqra dwar Ġesu, tirrifletti dwar il-karatteristiċi sbieħ tiegħu u ħadd tkun immeraviljat bihom. Se tibda tinnamra miegħu. Tant ħadd taraħ sabiħ li ħadd tkun trid tħobbu. Ħadd tkun trid tħobbu lura. U allura anqal fik dik l-ammirazzjoni, dik l-imħabba sinċira kbira. U din l-imħabba x'tagħmel? Ħadd imbuttak biex tinbidel. Ħadd imbuttak biex tfittex li inti jkollok l-istess virtuwijiet li kellu hu. Għaliex trid tħobbu lura. Allura ħadd titlob, ħadd istinka biex ikollok daw il-virtuwijiet. Mhix ħadd tibqa' passiv, mhix b'xi infużjoni maġika kif għadna hekk kif taqra le, imma bi sforz li trid toġbu għaliex trid tħobbu b'imħabba profonda. Imbagħad ħankunu mmotivati wkoll għax ma rridux inkunu maqtuwajn minnu minħabba dnub. Aqra dwar Ġesu u ħadd induna il-perfezzjoni tiegħu. Ħadd induna d-dusija perfetta tiegħu. U ħadd induna wkoll li d-dnub tiegħek
jifirdek minnu, jaqtak minnu. Tiftakru, klim Pietru, itlaq bot minni. Għax jien raġel midneb, ja Sid. Id-dnub tiegħek jifirdek minn Ġesu li huwa qaddis u li huwa perfett. Mela allura meta tiġi affaċċjat bid-dnub, il-motivazzjoni tiegħek mhix ma nidnibx kif jagħmlu xi wħud għax inħossni ħażin. Ħafna hekk ma jidinbux le għax imbagħad nibda ħossni mdejja, għax inħoss sens taħtija, dawk mhux motivazzjoni b'saħħithom, di motivazzjoni b'saħħitha. Ma nidnibx għax id-dnub tiegħek ħajfridni minn Sidi. Tani minnu, jien irid inkun viċin tiegħu. Jien irid inkun maqut miegħu għax kif ninqata' minn miegħu, ninqata' mill-ħajja, ninqata' minnu. Qegħdin tifhmu dal-punt kif taqraw dwar Kristu l-perfezzjoni tiegħu, ħadd indunaw li d-dnub jifridkom minnu, ħadd tkunu immotivati biex tmewtuh fil-ħajja tagħkom kemm jista' jkun. Mela, il-biża' li nkunu maqtuwajn minnu minħabba dnub ukoll timmotivana għadna għall-bidla. It-tielet, se nkunu rridu ninbidlu hekk kif naqraw dwar Sidna Ġesu Kristu biex nuruh il-gratitudni tagħna. Biex nuruh bil-fatt li aħna midjunin lejh. Ġieli xi ħadd jagħmellek pjaċir u x'tgħidlu, nibqa' nafulek. Nibqa' nafulek. X'għamel Sidek għalik? X'għamel għalik? Kif birkek il-mulej Ġesu? Jekk trid turi l-gratitudni tiegħek lejh, mela allura ħadd anqal fik b'xi mod li tinbidel. U din il-gratitudni tiegħek fik titqanqal f'ħafna modi u ħafna ċirkostanzi, pereżempju wara l-qima. Jalla l-qima tagħna flimkien u anke fil-privat qed tqanqal fina sens tal-kobor talla x'għamel għalija u allura kemm jien għandi nkun grat, kemm jien għandi nkun midjun lejh. Dan is-sens ta' obbligazzjoni u gratitudni jitqanqal ukoll wara l-indiema pereżempju. Nibt, dort lejh bin-niket tiegħek, irċevejt l-imħabba mill-ġdid u l-maħfra mill-ġdid u allura int ħad tkun grat. U kif ħaturi dik il-gratitudni bħajja mibdula. U koll anke meta Alla jwieġbek titolbu u jtik xi tweġiba. Tifraħ, vera, il-mulej sema dit-talba tiegħi, tiqafx fil-ferħ. Uri l-gratitudni issa billi tinbidel u tieħu l-bidla aktar bis-serjetà. Ukoll nkunu motivati biex ninbidlu hekk kif nixxenqu li semmejniha però nerġgħu nenfasizzawha, nixxenqu li fina naraw l-istess karatteristiċi li konna naraw f'Ġesu. Jiġifieri trid taqra, alright, u b'mod konxu trid tkun intenzjonati, ġifieri ħadd tfittex u tara l-attitudni ta' Kristu pereżempju kif irrelata mal-missier biex nieħdu eżempju. Kif ix-xirka tiegħu ifittex ix-xirka, kien jitlob matul il-ġurnata, kien jitlob fl-iktar momenti diffiċli fl-ord fuq is-salib ma' missieru. Ir-ridi ta' missieru x'kienet għal Ġesu xi ħaġa l-isfel fil-prijoritajiet tiegħu l-ewwel. Isa l-ħobbs tiegħu li jagħmel ir-rida tiegħu. Ara kif Ġesu kien fl-azzjoni mal-missier. Ara kif Ġesu ġab ruħu man-nies in ġenerali. Kif laqahom, kif tħassarhom in-nies, kif għenhom dak kollu li seta'. Ara kif ġab ruħu mad-dixxipli pereżempju. Il-paċenzja li ħa kif għallimhom b'kliem u b'talim li kien jifhmuhom, u mbagħad għid kif nista' daw il-karatteristiċi nirriproduċihom f'ħajti, fir-relazzjonijiet tiegħi. Mela allura tkun motivat biex tinbidel jekk taqra u tibda tirrealizza u tiskopri il-karatteristiċi sbieħ tal-mulej Ġesu. Hemmhekk inti ħad tiġik motivazzjoni. Irrid inkun bħalu sintendi f'dal karatteristiċi tiegħu u mhux fid-divinità tiegħu assolutament. Imbagħad ukoll nistgħu ngħidu din importanti ukoll li hija li ħankun motivat biex ninbidel għaliex irrid nirrappreżentah quddiem id-dinja. L-aħwa ma nistgħux nirrappreżentaw il-sidna bil-kliem biss u mhux bil-ħajja. Inkunu ipokriti vera, ipokriti. Jekk paċ ħafna fuq sidek Ġesu u mbagħad min jafek u jaf il-ħajja tiegħek ma jarax il-karatteristiċi li għandu jara. Mela allura jekk irridu nirsistu, jekk irridu nipproklamaw sew
ħankunu motivati biex nimbidlu. Alright, ħalli il-ħajja tagħna tkun konformi mal-istqarrija tagħna. Jekk aħna il-meħ tal-art, alright, tafu li ma jridx jitlef l-imluħa tiegħu. Veri jew le? Mela inti ħadu ħsieb. Jekk inti d-dawl, jekk aħna d-dawl tad-dinja, mhux aħjar ikun dawl li kulħadd jarah milli xi naqaf jamma tnemnem, mela allura le. Ma rridx inkun fjak, irrid nixal, irrid ninbidel. Ħalli verament nirrappreżentah b'mod tajjeb, b'mod sew. Fl-aħħar nett imbagħad ukoll inkunu motivati għall-bidla għaliex inkunu intmissejna mill-kunċett tal-eternità. Ħataqra fl-Iskrittura, okay? U ħatinduna b'dal kunċett importanti, l-eternità. Xogħol Sidna Ġesu Kristu huwa l-eternità. Taqgħux għall-iżbal li taħsbu li x-xogħol li jagħmel Kristu fil-ħajja tagħkom huwa biss għal dawn l-4 ijiem, biex inti tkun komdu jew komda llum. Ukoll għall-preżent, imma iktar u iktar xogħlu huwa l-eternità. Kif inti kollok dal-kunċett li hemm l-eternità tistennik, it-tama għall-eternità ħatamel sforz biex tinsab denja li tirċievi dan id-don kbir. Okay, mela l-aspett etern imissu jċaqlaqna biex infittxu l-qdusija fil-ħajja tagħna. Jekk inħares u nikkonsidra ħajti, jiġifieri, issa qiegħda fuq l-adba tal-eternità, allura il-prijoritajiet tiegħi ħajinbidlu. Jekk iżżomm l-eternità quddiem għajnejk, allura l-valuri tiegħek, id-deċiżjonijiet li tieħu ħajkunu differenti milli ġas qed tgħix għallum. U allura tibda tieħu deċiżjonijiet u jkollok prijoritajiet wisq aktar jiġbħu il-karattru ta' Sidna Ġesu Kristu. Mela wkoll jekk tkun intmissejt mill-kunċett tal-eternità, ibqa' ċerti li ħadkun motivata lejn il-bidla. L-aħwa, fejn m'hemmx evidenza ta' bidla, il-Kristjaneżmu tiegħek huwa dubjuż. Ma ngħidix b'soħat, ngħidha b'kull rispett lejkom, jekk ma tarax bidla fil-ħajja tiegħek, il-bidla nazzjali imma b'mod speċjali, bidla progressiva, anke jekk taf inti b'modi żgħar imma hemm il-bidla, jekk m'hemmx dik il-Kristjaneżmu tiegħek dubjuż. U għandek tieqaf u tirrifletti sew. Il-għala m'intix tinbidel. Veru, ma għadna li l-bidla hija jibsa li hemm oppożizzjoni minn ġewwa, minn barra. Jibsa wkoll li aħna indipendenti, jibsa wkoll li faċilment nawġu il-kunċett tas-salvazzjoni u tas-santifikazzjoni, però l-bidla hija rakkomandata u kmandata fl-Iskrittura mqadsa. Alla jirrakkomanda u jikmanda li jiena u inti ma nibqgħux kif aħna, imma ninbidlu. Hija parti l-bidla essenzjali u integrali tal-Evanġelu. Il-bidla hija l-glorja t'Alla, għall-glorja t'Alla, mhux għalik, għall-glorja t'Alla. U hija testimonjanza qawwija għal dawk li jafuk. Meta jarawk tinbidel anki jekk bil-mod il-mod. M'hemm shortcuts għall-bidla, dina naftakru dejjem, però il-bidla mod progressiv, alright, ġurnata b'ġurnata, ħatkun possibbli. U ħatkun possibbli għal dawk illi regolarment jikkontemplaw iż-sbuħija u l-glorja ta' Kristu fil-mera ta' kentu. Sintendi dan kollu jiġi mis-sit, jiġi mill-qawwa tas-sit, mill-qawwa tal-Ispiritu Santu. Inti tikkontempla, inti taqra, tkun motivat u l-Ispiritu Santu bil-qawwa tiegħu ikompli jiblek. Amen.